Waqt la bdiet it-tnejn tard wara nofsinaru li ntemmet tard bil-lejl, il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis u l-Union of Cabin Crew laħ bejniethom. Il-ftejim iħares l-interessi tal-gvern bħala l-azzjoni stewlini tal-linja nazjonali tal-ajru ermolta, l-interessi tal-Cabin il-futur tal-istess kumpanija u l-ħaddima kollha tal-ermolta. Il-Ministru Edward Zamit Lewis spiega x-involvew dawn id-diskussjonijiet. il inklu rridu għacċertazzjoni ta' xogħol u garanzja ta' take home pay il-Gvern kien f'pożizzjoni li qed daw, però ta' dawn ukoll wara li l inklu ta' aċċertazzjonijiet illi se il-produttività, il-flessibilità u l-effiċjenza li huma importanti biex il-linja tal-ħirutana timxil l-qudiem tkun vijabbli. Il-gvern r ringrazzja l-Union tal cabin Crew għal-kooperazzjoni taħħa li jawgura tajjeb sa biex tiġi ċertata il-vija bilta kummerċjali tal-Linja Nazjonali tal-Ajru. Issa kif intlaħa ftejim mal l union tal cabin Crew, zammit spiega li jissa jonqos l-inġiniera biex un ikun intlaħa pat mal-ħaddima kolla. Baqanna fil-fat l però pero sen kunet nintaqa maħħom l lum u nittama' maħu koll uftajn maħħom u bekk konna pat ma ħaddima kolla, biex jissa l-ħaddima jissa l pero l-gvern jibqa dan il xoll importanti għal-proġett il-Malta.